Diskussjoni organizzata minn veterani laburisti fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista iffukat fuq kif l-intelligenza artifiċjali qed tibdel il-ħajja ta' kuljum u fuq l-importanza li kulħadd inkluż l-anzjani ikunu informati u mħejjija għal dawn il-bidliet. Fil-laqgħa ħadu sem numru ta' anzjani biex jiddiskutu kemm l-opportunitajiet kif ukoll l-isfidi li ġib magħha din it-teknoloġija. Ma' One News il-President tal-Veterani Laburisti Anthony De Giovanni fakkar li s-soċjetà trid tkun ippreparata u l-anzjani għandhom jibqgħu jitalmu u jkunu parti mid-deċiżjonijiet. Imma fir-realtà l-intelligenza artifiċjali hija importanti ħafna wkoll l-anzjani ikunu jafu xi tfisser għaliex fil-fatt qiegħda biex ngħidlek tinfluwenzalhom ħajjithom anke jekk ma jindunawx. Id-deputat laburista u espert fit-teknoloġija Rea Bela spjega kif l-AI qed issir parti integrali mill-ħajja ta' kuljum u tista' tkun għodda utli wkoll għall-anzjani biex jibqgħu aktar konnessi u informati. Id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Alex Agius Saliba u l-President tal-Partit Laburista Alex Xiberras sostnew li d-diskussjonijiet bħal dawn juru l-impenn li nħarsu l-qudiem u niddiskutu temi li qed ibidlu is-soċjetà.